Vuċi wkoll sabiħa, Christian Aquilina. Kem u sabi li f'delli sħab imtaqa biex tara tlamżazu għajnik tal-għom. Kem u sabi li torqot u tistemba u tibqa tara tlam għal-kem tiftaħun sibt. Kem u sabi li teħxu tajjex darba fejn wieħed bizġoħin li ma jafx temma. Kem u sabi jek mesi tkun il-folla u ismek jisir wens għal-qalbek bis. Għalli għaxxemx fitluħa tal-finżula issibek tmelles riħ iġparijiet. Għalli il-qamar jilab mal-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trod ħajjiet. Kem u sabiħ jek tilla l-ċaċet kolla u tinżel fil-namujt fijan moħbija. Kem u sabiħ jek minsi tkun mil-folla u ismek jisir wens għal-qalbek bis. Kem u sabi jek jisbaħ bla ma jitlam u jitlam bla ma l-qalb bil-bizat ħabbat. Kem u sabi jek tibqa tex għal-dejjem se sib il-porzajiet fuq mewġ jisabbat ħsibt. Għalli għaxxemx fitluħa tal-finżula issibek tmelles riħ iġparijiet. Għalli il-qamar jilab mal-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trod ħajjiet. Kem u sabiħ li teħxu tajjex darba fi wieħed bizġoħin li ma jafx temma. Kem u sabiħ li teħsasu għal-dejjem u tibqa teħsal għal-jinsit. Proset emmek, song mill-isba. Kemmu sabiħ, daqs kemmi sabiħ għal-vuċi ta' Christian. Kif għana Christian? Proset il-weekend it-tajjeb. Kolossew, grazzi tal-għajtlon l-invitana u kol waqt il-program tana. Kemmu sabiħ hija song oħra li tista' titnizzel f'SMS 5061 bieċans li tirpu ħafna rigali. Christian, vuċi verament flessibli, verament sabiħa, moderna, freskanti. U il-Malti
huwa lingwa li tħobb tkanta. Jena fem, il-Malti minn dejjem kont uħobbu fil-fatt anka pereżempju biex tħalt tal-liġi dak għandna bżonn Maltu u Ingliż. U Malti taqtu Malti l-Ingliż ma rridtux fil-fatt. Imma biex tkompli fejn trid. Huwa tajjeb ħafna skultant ħafna mill-kantanti jew inkella ngħidu hekk dawn il-kantanti ġodda jaħsbu li għax ikantaw bil-Malti allura ma jistgħux jagħmlu suċċess. Xorta nistgħu nagħmlu suċċess. U minn hawnhekk nixtieq ngħidlek grazzi Christian, aħna nagħmlu aktar tard ukoll waqt il-programm tagħna, grazzi ħafna. Il-programm tagħna jkompli hawnhekk intom li qegħdin